Ġesu mniżżel mis-salib jiġi mqiegħed mejjed f'ħoġor ommu. F'dan l-istazzjon, Marija, naħseb ħafna fik. Naħseb fid-tbatija tiegħek ta' Omm maquda ma' ibnek fid-tbatija tiegħu. Batejt, Marija, bl-akbar silenzju fik. Tara li l-ibnek Ġesu jibati maqful fil-ħabs u rajtu msallab u mtertaq. Naħseb fik, naħseb f'dik lafsa ta' qalbi ħassejt fil-momenti ta' tbatija ta' ibnek. Tbatija hekk kif miet u poġġew bla ħajja fuq ħoġrok dak li jinstajtu l-ħajja. Iva, stallet nifidlek il-qalb tiegħek u niktek. Hekk lili wkoll li jien Omm, stallet nifidlek qalbi, kull darba li jibni żbalja. Stallet nifidlek qalbi kif rajtu maqfur waħdu f'ċella u mduża. Iva, irrid nagħmel bħalek, nimxi fuq l-eżempju tiegħek. Bis-sabar fid-dolur tiegħi nimxi b'imħabba wara ibni. Nimxi sa ma naraħ jikkonverti u jeħres minn din id-tbatija u s-solitudni. Bħalma inti mxejt wara ibnek Ġesu sa ma rajtu ħieles mid-tbatija fid-gawdija tas-sema. Marija, kabbar f'qalbi l-imħabba. Inti tifhimni, taf xi tfisser qalb dogoruża ta' Omm. Marija, ħu ħsib lil dawk in-nies li ma jistgħux jaħfru ħalli Alla jagħtihom id-don tal-maħfra hekk kif int għamilt meta ħfirt u aċċettajtna bħala wliedek. Itlob għalina, Marija. Amen.